Il-Gvern ħatar task force ġdida li għandha lan li tħeġġeġ aktar in-nisa jieħdu l-opportunitajiet fis-settur marittimu. Dan ħabbru l-Ministru għat-Trasport Ian Borg f'seminar bit-tema Empowering Women in International Maritime Affairs. U ħabbart ukoll li bħala pajjiż bħala Ministeru qed inwaffqu task force sabiex niżguraw illi konna iktar nisa wkoll illi jagħtu l-kontribut tagħhom f'dan is-settur marittimu. Settur marittimu illi jikkontribwixxi ħafna anke għall-ekonomija Maltija. Dr. Borg qal li t-Task Force Nazzjonali se taħdem biex nagħta is-seta lin-nisa f'dan is-settur li sallum għadu ddominat mill-irġiel. Qal li f'Ottubru li għadda l-Gvern beda missjoni biex jippromovu dialogu dwar in-nisa f'dan is-settur li huwa pilastru b'saħħtu tal-ekonomija ta' pajjiżna. Huwa saħaq li għandna ħafna x'nigwadanjaw jekk nassiguraw li nużaw it-talenti kollha li għandna fis-settur marittimu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.